ġiti tiċċelebraħ il-Halloween. U l-Halloween. Jena. Naħseb ġilla sa' Imma ġili l-best. Le, taħdni le, emma nishtiq nilbes. Għax il-ħelu nħobbu jena. Ona mela ma' tfal ħanuħu l-ħelu jena. Nieħdok ma' nekti, taħna morru. Issa nġi saħra. Ġejti mġiel nilbes, ġifiri, mux mandiċ option. Pers li t-tifla d tiġbid li nilbes ta' Wednesday, jina għajkolli nilbes ta' Gomez. Tixraqli. Fidejk kant ovvjament biex tara xħata għadli, tajja. Jien naqdu. Isma, t-tatu għotinti Gomez, xkem tħalli li mustaċi, raċ. Imma msomma, sinjuri. Gomez ikraħ tkun. Msomma, tax, istrina, kollox għandu Inti ktar jixraqlek liħor. Jena, mux festerjen dak. Dak, xejdu. Fester. Iktar liħor. Dak it-siju fester. U Frankenstein x'jismu da? X'jismu dak? Lerċ. Anka Lerċ president da xej formatar. Fester? Fester. Ma ħallunix imma l-besta fester. Imma msomma. Ħallini għax jena il-mara tiegħi għanda santa ta' xaħat limit. Oh my God. Marix nejta xaqqasima tafa. Imma propja anki il-fester. U kull darba li naraħ. Najt ċaru kazu. Ma nistax neħħi.